il-politika tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern dwar l-ekonomija li tkun ekonomija għan-nies. X'jiswa li jkollok ekonomija b'saħħitha mbagħad ikollok nies jgħixu fil-faqar. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil waqt intervista fuq il-programm Iswed fuq l-Abjad. Meta missoqsim il-preżentatur tal-programm Frank Psajla dwar is-sitwazzjoni tal-housing f'pajjiżna, Simon Busuttil wieġeb li din saret sitwazzjoni, anzi problema, li qed tigrava taħt dan il-gvern meta suppost kienu jgħid li se jeqret il-faqar f'pajjiżna. Mela għandek il-problema tas social housing li llum qiegħda tigrava. Taf kemm mill-appartamenti jew dar dal-gvern bena soċjali, housing soċjali, xejn f'4 snin ta'. M'għamel xejn f'4 snin. Hemm in-nies li mhux talli allura għandhom bżonn housing soċjali u m'għathom xejn, m'għamilhom xejn, talli min qiegħed diġà f'social housing, Joseph Muscat żidlu l-kera, immaġina ftit. Int fqir. Qiegħed fis-social housing, għax int fqir inżidlek il-kera. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif Gvern Nazzjonalista se jkun qed jindirizza din il-problema. Mhux tabxej aħna għadna dik il-kera nerġgħu innaqsuha u Joseph Muscat li suppost qabel magħna illi naqqasha reġa' issa batilhom qastemmen. Batilhom il-kont tal-kera bl-istess rata. Il-preżentatur staqsiha għaliex il-poplu għandu jafda lil Simon Busuttil. Jiena ma nipretendix illi xi ħadd jafdani għax jiena ngħidlu afdani, l-affarijiet mhux hekk jimxu. Jiena kull ma nitlob huwa iċ-ċans tan-nies la darba issa jafu xi jsarraf Joseph Muscat illi jagħtu ċans lili illi qiegħed nintrabat magħhom b'dan il-mod. Dak iċ-ċans jien qatt ma ħraqtu. Simon Busuttil, kif se jkun qed jindirizza l-isfida ambjentali li qed naraw li sarfet f'diżastru? U sostna li qabel l-elezzjoni ġenerali kellna Partit Laburista li ftiem li bih l-ambjent ta' pajjiżna għal darba jkun fil-gvern bil-konsegwenza li l-kwalità tal-ħajja tal-poplu marret tal-lar għalli għalhekk in-nies qed joħorġu jipprotestaw. Hawn u refera dokument li nieda l-Partit Nazzjonalista dwar l-ambjent bl-isem kwalità ta' ħajja aħjar għalik. Spjega kif l-ambjent mhux biss is-siġar u l-fjuri fit-toroq imma x'kwalità ta' ħajja ngħixu u dan u dak li joffri dan id-dokument, il-politika tal-Partit Nazzjonalista dwar l-ambjent. Tema oħra diskussa kienet it-traffiku. Kemm qal Joseph Muscat illi il-problema ta' traffiku li fair enough kienet diġà teżisti ser isolvija. Underline. Ser isolvija. Għandu roadmap. Il-roadmap imwaħla fi traffiku llum qiegħda għaddew 4 snin ta' mhux sena, lanqas tnejn, lanqas tlieta, 4 snin u s-sitwazzjoni dejjem tigrava. Lejn tmiem l-intervista saret referenza għal Kungress tal-Partit Popolari Ewropew li se jkun qed jorganizza il-Partit Nazzjonalista f'Marzu.